L-arloġġ Malti, jew kif jafu ħafna tal-lira, daħal f'pajjiżna madwar is-sekli 17 u 18. Minħabba d-dettalli fih, arloġġ ta' dan it-tip jieħu madwar 3 ġimgħat ta' 12 siegħa xogħol kuljum sabiex jinħadem. Dan għaliex l-ewwel nett jitlesta l-qafas tal-injam u mbagħad jinkesa b'10 passati ġibs li mbagħad jiġi raxkat, xkatlat u rfinat. Dan imbagħad jiġi ndurat b'deheb ta' 24 karat, jitgħattab b'tempra sewda li minn taħta jinħareġ id-diżinn imdieb. Kull arloġġ huwa differenti minn ieħor għaliex il-pitturi tax-xenarju u l-armi kif ukoll id-diżinn preżenti fuq l-istess arloġġ huma maħduma b'mod partikolari għal kull wieħed. Il-prezzijiet ta' dawn l-arloġġi jibdew minn €1500, bil-prezzijiet la skont ir-reqqa ta' xogħol li dan jitlob, li f'ċertu każijiet ilaħqu sa €5000. Fisser dan kollu Arthur Vassallo ta' 36 sena li għal dawn l-aħħar 10 snin ħadem bħala nduratur bħala xogħol prinċipali tiegħu. Fost ix-xogħlijiet ta' ndurar ta' oġġetti sagri u domestiċi huwa jaħdem ukoll l-arloġġi tal-lira. Staqsejna lil Arthur fuq is-sodisfazzjon ta' dan ix-xogħol. Però s-sodisfazzjon huwa minn oġġett mhuwa xejn illi fil-kassa tal-arloġġ pereżempju minn kaxxa tal-injam toħloq dal-isplendur dawn il-kuluri tajjeb id-dekorazzjoni u l-induratura kollha li fih. Barra minn hekk, huwa semma wkoll is-sodisfazzjon kbir li tirrestawra u tagħti l-ħajja mill-ġdid lil oġġetti antiki. Minkejja l-istudji li hu għamel, kien biss b'ħafna ħidma u esperjenza li rnexxielu jtella l-livell tax-xogħol u jaħdem fuq bażi professjonali. Fost ix-xogħlijiet ta' ndurar ta' Vassallo insibu oġġetti ta' natura sagra bħal pedestal ta' San Pawl ir-Rabat, kif ukoll oġġetti domestiċi.